Waqt il-laqgħa annwali tal-Konsli Onorarji illi jirrappreżentaw lil Malta barra minn xtutna, il-Prim Ministru Roberta Bela wassal messaġġ ċar dwar il-prijoritajiet internazzjonali tal-pajjiż, filwaqt li enfasizza r-rwol kruċjali tagħhom fit-tisħiħ tal-interessi diplomatiċi, ekonomiċi u nazzjonali. Tom ħajra l-ħidmietom u ddeskriva l-kontribut tagħhom bħala indispensabbli b'impatt dirett mhux biss fuq l-għanijiet nazzjonali iżda wkoll fuq il-kwalità tal-ħajja tal-poplu Malti. Sostna li minkejja ċokon tagħha Malta tibqa' pajjiż b'viżjoni globali, b'istorja għanja u b'sens ċar ta' skop. Għali l-prosperità tiddependi fuq relazzjonijiet internazzjonali b'saħħithom u fuq ordni internazzjonali bbażata fuq ir-regoli. Dr. Bela rrefera wkoll għar-rwol strateġiku tal-Konsli fil-promozzjoni tal-kummerċ, l-investiment u l-faċilitazzjoni tan-negozju. Tenna li Malta hija ġurisdizzjoni stabbli u li tħares il-qudiem b'qafas regolatorju robust u pożizzjoni strateġika bejn l-Ewropa, l-Afrika ta' fuq u l-Lvant Nofsani. Għall-laqgħa kien preżenti wkoll id-Deputat Prim Ministru li ringrazzja lill-Konsli għall-impenn tagħhom biex isaħħu l-preżenza diplomatika, ekonomika u kulturali ta' Malta madwar id-dinja. Il-President ta' Malta, Miriam Spiteri de Bono, laqet lill-Konsli Onorarji fil-Palazz tal-Gran Mastru u faħret l-impenn tagħhom. Iddeskrivit ir-rwol tagħhom bħala kruċjali għal pajjiżi bħal Malta, l-aktar fejn m'hemmx preżenza diplomatika sħiħa. Hija notat li minkejja li ħafna jaħdmu b'mod volontarju b'riżorsi limitati, xorta jwasslu għal riżultati konkreti. Semmit ukoll it-tkabbir ekonomiku tal-pajjiż fejn ras għal ras Malta tinsab fid-9 post fl-Unjoni Ewropea bil-kontribut tal-ħaddiema barranin. Dwar il-migrazzjoni tax-xogħol qalet li l-politika għandha tirregola aħjar id-dħul tal-ħaddiema filwaqt li tħares id-drittijiet tagħhom. Irrimarkat ukoll ir-rwol sensittiv tal-Konsli fl-għajnuna lil Maltini f'diffikultà barra minn Malta. Il-President saħet fuq l-importanza tal-liġi internazzjonali u s-sistema multilaterali f'kuntest globali mimli tensjonijiet. Il-laqgħa tkompli l-erba' b'ċerimonja ta' rikonoxximent tal-kontribut tal-Konsli.